Fl-Awstrija saret l-elezzjoni ġenerali fejn il-poplu vvota għal tmexxija ġdida li tieħu post il-gvern ta' koalizzjoni preċedenti li kellu jwarrab xhur ilu minħabba l-effetti ta' skandlu. L-iskandlu kien jinvolvi l-Viċi Kanċellier Awstrijak dak iż-żmien kap tal-Partit tal-Ħelsien li nqabad filmat waqt li kienet joffri kuntratti pubbliċi lil mara Russa. Il-filmat li nġibed bil-moħbi kien ittieħed fi Biża u għal din ir-raġuni l-iskandlu kien ħal-isem ta' Biża Gate. Għalkemm ir-riżultati uffiċjali s'issa għadhom mhux magħrufa, l-indikazzjonijiet kollha juru li l-Partit Popolari tal-Kanċellier Sebastian Kurz għandu jikseb l-akbar ammont ta' voti. Madankollu, f'dan ix-xenarju, Kurz xorta se jkollu bżonn jagħmel alleanza ma' partiti oħrajn biex jifforma koalizzjoni ġdida fi Vjenna. U mistenni li kwalunkwe taħdidiet għal koalizzjoni ġdida se jkunu diffiċli u komplikati, tant li jistgħu jgħaddu l-ġimgħat sakemm l-affarijiet ikunu konklużi.